X'inhi il-pastorali? Ġli nisimgħu din il-kelma u ngħidu din il-kelma hija vera hija assoċjata mal-Knisja, jew forsi mal-isqof, jew mas-saċerdot, jew mal-kappillan, imma il-kelma pastorali minn fejn ġejja? Il-kelma pastorali ġejja mill-kelma pastor li huwa ir-raj. Ġesu huwa ir-raj it-tajjeb. U Ġesu meta kien fostna nafu kemm kien jagħti każ tan-nies, kemm kien qrib tan-nies. U allura meta nisimgħu l-kelma pastorali u forsi l-ewwel ħaġa li tiġina f'moħħna hija l-ħidma tal-Knisja, għandna nġibu dan quddiem għajnejna. Il-mulej li qed jagħmel minn kollox biex ikun qrib tagħna l-bnedmin. Il-mulej huwa dejjem qrib tagħna, imma l-mulej ma narawhx. Għandna l-kelma tiegħu iva, għandna s-sagramenti, imma iħalli persuni, bnedmin, bħalek u bħali li jistgħu jkunu strumenti f'idejh. U tgħiduli mal-pastorali mhux is-saċerdot, iva saċerdot u l-isqof għandhom rwol importanti f'dik li l-ħidma pastorali kemm fuq livell dioċeżan, kemm fuq livell parrokjali, fl-għaqdiet u l-movimenti dik hija pastorali. Però meta toqgħod taħseb ftit, kull imammet, kull nisrani għandu sem, jieħu sem fil-ħidma pastorali ta' Ġesu. Kif tgħidli jien? X'nista' nagħmel jien? Il-fatt li inti imammet għandek responsabilità kbira. Int li tisma' l-kelma tal-mulej, int li ħadsem fis-sagramenti tkompli tuħu sem fihom, int allura għandek dik l-enerġija għandna nsejħula grazzja. Dik il-qawwa li għatik il-mulej biex inti kapaċi tagħti xhieda. Inti tkun kapaċi takkumpanja timxi ma' persuna oħra. Dik diġà hija pastorali. Fis-sens wiesa tagħha li kull imammet jista' jagħmel xi ħaġa ta' ġid f'isem il-mulej. Imma mat il-kelma pastorali għandha naturalment it-tifsira iktar speċifika tagħha. Il-ħidma kollha li ssir fuq livell dioċeżan. Ngħidu aħna il-Knisja li hi hawn f'Malta. Il-Knisja li tinsab ġewwa Għawdex. Il-Knisja f'kull parti tad-dinja, id-dioċesijiet. Fihom kien hemm ħidma pastorali għaddejja fuq diversi livelli. Anki ssir pjanifikazzjoni, isiru pjani, kif nistgħu dan l-għan nilħuh, pereżempju kif nilħu liż-żgħażagħ. Allura il-pastorali maż-żgħażagħ, il-ħidma tal-Knisja maż-żgħażagħ, imma hija biss il-Knisja li tħares lejn iż-żgħażagħ minn fuq, le, mhux hekk biss. Meta ngħidu pastorali mhix il-Knisja li timponi jew li torganizza, il-pastorali ssir bil-kollaborazzjoni tal-persuni li qegħdin jiġu indirizzati. Allura qegħdin nitkellmu semmejt l-eżempju taż-żgħażagħ. Il-Knisja tagħmel pastorali maż-żgħażagħ, mhux biss għaż-żgħażagħ imma tagħmel pastorali maż-żgħażagħ tinvolvihom. Il-pastorali parrokjali, aħna ngħidu l-kappillan, is-saċerdot, il-patri, is-sorijiet. Iva, dik il-ħidma kollha li flimkien mela il-pastorali x'inhija? Ix-xandir tal-kelma, il-liturġija, tant laqat li jsiru, li nkunu qrib il-morda, li nkunu qrib l-anzjani, li nwaslulhom il-kelma talla, li nkunu qrib tagħhom, li nifhmuhom, da kollu huwa pastorali. U tant hemm eżempji oħrajn ta' pastorali li ssir fuq ħafna livelli, mhijiex biss il-preparazzjoni għas-sagramenti, mhijiex biss għax hemm okkażjoni partikolari, pereżempju il-festa parrokjali, imma tant hemm ċirkostanzi li jinqalgħu. Jista' jkun hemm iż-żjara ta' xi ħadd partikolari li ġie fil-parroċċa u allura il-kappillan flimkien mas-saċerdoti, flimkien mal-lajċi jgħidu wara din hija okkażjoni pastorali li aħna nistgħu noħorġu xi ġid minnha għal ġid ta' kulħadd. U lek nistgħu nifhmu kemm il-kelma pastorali mhijiex kelma il-bot minna, imma l-pastorali tal-Knisja, ġifieri l-Knisja li timxi magħna f'isem Ġesu li huwa r-raj it-tajjeb hija ħidma li tolqot lilek u lil kull wieħed u waħda minna.